Iffirmat ftehim biex b'finanzjament ta' ftit iktar minn 930,000 euro fis-sena għal 3 snin il-Gvern iħallas għal bosta servizzi ta' kura ta' residenti f'Dar Bjorn. Dar li se tilqa sa 13-il resident b'numru ta' kundizzjonijiet, filwaqt li toffri għajnuna lil nies oħra mhux residenti fl-istess dar. Bjorn Formosa spjega li 10 minn 13 il-post diġà mtlew minn 9 persuni li batu mill-ALS u persuna li tbati bl-isklerosi multipla. B'hekk dan il-finanzjament sostanzjali mill-Gvern se jkopri bosta spejjeż ta' servizz lir-residenti u manutenzjoni f'din id-dar. Spejjeż spjega Formosa biex b'tim speċjalizzat ta' infermiera, carers, konsulenti, tobba, fiżjoterapisti u psikologi jindirizzaw l-isfidi li jaffaċċjaw dawn il-pazjenti biex ir-residenti ikollhom l-ogħla kwalità ta' ħajja possibbli. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li dan hu wieħed minn sensiela ta' ftehimiet li jidħol għalihom il-Gvern biex kulħadd jingħata ħajja dinjituża. Is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Anthony Deċelis qal li Dar Bjorn hija waħda minn 8 residenzi fil-komunità li huma parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Djar li diġà inbeda il-proċess għal 3 oħra. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mark Musu iffirma f'isem il-Gvern u sostna li jittama li dawn it-tip ta' inizjattivi ikomplu jissaħħu għal ġid tas-soċjetà. Intant Bjorn li bid bis-sima ġie deskritt mill-uffiċjali bħala għadma jibsa fin-negozjati biex jikseb l-aqwa ftehim għar-residenti ta' din id-dar, diġà għandu iżjed pjanijiet għal ġejjieni. Post li jmiss qerrieda f'Diċembru nilonċjaw scholarship project riċerka ieħor ġdid. Ħanimplifikaw is-servizzi mhux għall-pazjenti bl-ALS ġewwa u barra din id-dar, kif ukoll kif għadlek id-dar waslet biex tintela, ġifieri għaliex le nibdew naħsbu għal xi ħaġa simili għas-sena li jmiss imma għalissa nħalluha in the pipeline.